L-Istrateġija Nazzjonali għat tnaqqis tal-faqar u għall-inklużjoni soċjali għal 10 snin li ġejjin hija mibnija fuq 5 pilastri. Ambjent inklusiv fejn kulħadd jista' jirnexxi li l-individwu jingħata l-għodda u l-opportunitajiet biex ikun awtosuffiċjenti u jkollu kwalità tajba ta' ħajja, aċċess ugwali għal riżorsi essenzjali bħal edukazzjoni, l-kura tas-saħħa u l-impjieg, solidarjetà u kwalità ta' ħajja dinjituża. L-istrateġija parti mill-implementazzjoni tal-viżjoni soċjali ta' Malta tinkludi 165 rakkomandazzjoni. Alexia Vella, Direttur Ġenerali tal-Istrateġija u l-Implementazzjoni, spjegat li l-maġġoranza tagħhom jiffukaw fuq id-dinjità u s-solidarjetà. L-aktar kruċjali huma dawk li jagħtu l-ħiliet minn età bikrija sad-dinja tax-xogħol. Hawnhekk qed naraw ukoll li l-rakkomandazzjonijiet ikunu b'mod holistiku fejn dak li jkun qed jagħmel il-biċċa tiegħu imma fejn ikollu bżonn is-support isib is-support fejn ukoll għandna numru wkoll diversi miżuri fejn tidħol is-solidarjetà. U hawnhekk qed naraw miżuri sabiex intejbu wkoll l-inkam ta' meta wieħed ikollu jkun qed jirtira. Is-Segretarju Permanenti fi ħdan il-Ministeru għall-Politika Soċjali Marco Musur rimarka li fil-passat Malta kellha rati ta' qatt li kienu ogħla mill-medja fl-Unjoni Ewropea, filwaqt li llum niżlu taħt il-medja. Qal iżda li fadal xi jsir u kategoriji ta' nies li jeħtieġu aktar għajnuna. Fit-tnedija jingħad li 19.8% tal-persuni f'Malta is-sena li għaddiet kienu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali, tnaqqis ta' 2.4% mill-2015. Minkejja li l-għadd tan-nisa f'din il-kategorija naqas kien frata ogħla minn tal-irġiel. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-għan ta' strateġija bħal din huwa li tella aktar nies il fuq innota li l-ebda strateġija mhux se twassal lil kulħadd ikun l-istess. Naraw li mill-ġid li nħoloq jipparteċipa f'dak il-ġid kulħadd u l-obbligu tagħna li ngħinu l-aktar il dawk li huma l-aktar bżonn. Dak il-faxxa li ma tkunx qed tipparteċipa daqshekk mill-ġid. Din l-istrateġija tfasslet fuq proċess ta' konsultazzjoni pubblika.